Tgħid Ġesu qed juża kliem goff meta fil-Vanġelu jgħidilna biex nobodu lil missierna, lil omna, lil ħutna subien u bniet, lil uliedna u saħansitra ħajjitna stess. Huwa kliem goff jew kontradittorju? X'irid jgħidilna bih Ġesu? Insellmilkom u nistedinkom għal 250 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-fatt Ġesu x'inra l-folol dejjem jimxu warajh. Juża dan il-kliem biex jurihom li il-mixja tad-dixxiplu tiegħu, il-mixja nisranija tagħna, mhijiex xi ħaġa taċ-ċajt. Lanqas mija xi ħaġa superfiċjali, wisq aktar hija xi ħaġa ħafifa. Allura Ġesu juża kliem goff, qawwi. Jistedinna nobodu lil missierna, lil omna, lil ħutna, lil uliedna subien u bniet, saħansitra ħajjitna stess. Imma attenti, Ġesu mhux qed jgħidilna biex fil-verità nobodu lil dawk li l-aktar inħobbu. Imma juża dan il-verb qawwi tobod biex jurina illi il-priorità tal-ħajja tagħna għandu jkun Alla nnifsu. U l-imħabba tagħna għall-oħrajn allura anke għal dawk li huma l-aktar eżies għandha dejjem tkun imħabba immotivata mill-imħabba tagħna lejn Alla il-Missier. Dan il-kliem Ġesu jurina li l-ħajja nisranija hija sfida. Mhijiex faċli, mhux ta' bxejn li Ġesu juża is-simboliżmu tas-salib u li d-dixxipli tiegħu u lilna wkoll isejħilna biex nerfgħu is-salib tagħna ta' kuljum. Is-salib ma jfissirx ħajja faċli. Is-salib huwa s-salib. Tbatija, sagrifiċċju, impenn u fuq kollox imħabba mingħajr kundizzjonijiet, imħabba estrema. Dan il-kliem Ġesu jistedinna inkunu bħalu. Mhux hekk biss, imma Ġesu mbagħad iżid żewġ paraboli fejn ifakkarna kemm huwa importanti li spiss naħsbu fuq l-għażla nisranija tagħna. Ġeneralment Ġesu jistedinna biex nimxu warajh, imma biż-żewġ paraboli ta' min ser jibni u joqgħod bil-qiegħda biex jara jasalx, tas-sultan li sejjer għall-gwerra biex jara jasalx jirbaħ, Ġesu jfakkarna illi l-ħajja nisranija tagħna hija xi ħaġa serja. U minn żmien għal żmien irridu noqogħdu bil-qiegħda u narblu aħniex mexjin fit-triq it-tajba jew le, aħniex nagħmlu l-għażliet skont il-Vanġelu jew le. Jalla l-mulej Ġesu li sejħinna l-warajh u tagħna d-don li nkunu dixxipli, li nkunu insara, jagħtina d-don li ngħixu minn qalbna fil-profond u perseveranza din il-vokazzjoni tant għażiża tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.